18 laqda ambjentali u agrikola qed jagħmlu pressjoni fuq il-Gvern biex jieħu azzjoni qabel ma l-prodott agrikolu Malti jispiċċa fix-xejn. F'Novembru tas-sena li għaddiet sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali sabet li l-liġi li prattikament tiggarantixxi l-kirja tal-art agrikola b'mod permanenti bl-istess kera tikser id-drittijiet fondamentali tas-sidien tal-art. Fil-fatt diġà hemm 40 bidwi li bħalissa jinsabu fil-qorti u qegħdin friskju li jitilfu ir-raba tagħhom li qiegħda fuq biela ma' sidien privati. L-qdiet qed iwissu li dan se jkollu konsegwenzi serji fuq l-ambjent u s-soċjetà hekk kif bdiewa li jaħdmu l-art se jispiċċaw barra u l-art tispiċċa għand min m'għandux il-ħila jew l-intenzjoni li jaħdimha u tispiċċa tintuża għal skopijiet li ma jkunux neċessarjament ta' natura agrikola. Dan minbarra li din is-sitwazzjoni tista' teffettwa l-produzzjoni ta' ikel lokali. L-qdiet qed jirrikonoxxu li ħafna minn dawn il-kirjiet huma miżerja żminijiet tal-lum u li hemm lok fejn dawn jistgħu jiġu riveduti. Madankollu l-qdiet tennew li din il-kirja m'għandix tkun ibbażata fuq il-valur tas-suq għaliex art agrikola għandha wkoll valur soċjali u ambjentali. L-iskop primarju ta' din l-art huwa il-produzzjoni tal-ikel aċċessibbli u affordabbli u għaldaqstant il-profitti attwali tal-produtturi ma jifilħux kirjiet skont il-valur tas-suq u ma qed ipoġġu pressjoni fuq il-Gvern sabiex tinstab soluzzjoni li hija ġusta għal kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista diġà imbarka fi proċess wiesa ta' konsultazzjoni u wara studju dettaljat fil-qafas tal-liġijiet Ewropej se jkun qed jippreżenta proposti sabiex jindirizzaw din l-isfida.